Il-kap nazzjonalista Bernard Grech qed jinsisti li s-sindku tan-Naxxar Enmeri Muscat Fenekadami għandha tirreżenja. Dan wara l-Kummissjoni Dixxilpina u Etika tal-Partit Nazzjonalista ħelset lil Muscat Fenekadami fuq allegat konflitt ta' interess dwar proġett fin-Naxxar. Dan l-iżvilupp li għaddiet tas-sindku Naxxarija u Bernard Grech kellu jbaxxi rasu inżamm mistur minħabba li l-affarijiet tidher kera ħafna, speċjalment fi żmien kampanja elettorali. Dan għaliex Bernard Grech ħareġ ta' tellif fuq kwistjoni ma' sindku. Dan l-iżvilupp fil-fatt ma ġiex ikkomunikat lil media iżda ma jistax jingħad l-istess għal meta Bernard Grech kien talab lis-sindku tirreżenja tant li anki stqarrija kien ħareġ. Ma' One News it-tlieta filgħodu Bernard Grech insista li s-sindku tan-Naxxar għandha tirreżenja wara biċċar li ma qabilx mad-deċiżjoni li ħadet kummissjoni fil-partit li jmexxiju stess. Sir Grech, il-Partit Nazzjonalista waqqa qaċċajt fuq is-sindku tan-Naxxar. Meta sir għandi żball. Evidentament skomdu li ħarġet l-aħbar li uritu kemmu kap dajjef u li jfajjar blamment wara li s-sindku tan-Naxxar kien sfidat u akkużatu blok politiku u mhux ibbażat fuq il-fatti, Bernard Grech baqa' jinsisti li s-sindku nazzjonalista tan-Naxxar kellha titlaq. Għalulek li ma kellekx titlob għat-tkeċċija tagħha. Għandek żball. Ġifieri sew għamilt tlab ta' tkeċċija tagħha. Meta ser tiqaf tuża n-nies għall-gimmicks tiegħek, Dr. Grech? Insellimlek saħħa.